Odebrecht, il-famuża kumpanija Brażiljana li spiċċat fl-aħbarijiet ta' pajjiżna fil-kampanja elettorali tal-2013 reġgħet qed tiddomina l-aħbarijiet u għal darb'oħra għal raġunijiet il-ħżiena. Il-kumpanija hija parti mill-iskandlu ta' Petrobras li jeżżet il-politika Brażiljana tant li spiċċa inbidel il-President u fost l-ogħla uffiċjali tal-kumpanija spiċċaw il-ħabs. Bħala parti mill-investigazzjonijiet li għaddejjin mid-Dipartiment tal-Ġustizzja Amerikan jirriżulta li sa mill-2001 Odebrecht u Braskem kumpanija oħra ħallsu $788 miljun lill-uffiċjali u partiti politiċi. Sa issa kien stabilit li jagħmlu dan fil-Brażil u 11 il-pajjiż ieħor ħafna mill-Latin America. F'The Economist kien irrapportat kif il-ħlas wassal biex dawn iż-żewġ kumpaniji ħadu xogħlijiet u daħlu f'pajjiżi fejn il-gvernijiet spiċċaw ħallsu iktar milli messhom. Jingħad li dan kollu sar bħala parti minn wieħed mill-ikbar skandli qatt investigati. Il-kumpanija Odebrecht kienet spiċċat ħadet prominenza f'Malta għax waqt dibattitu bejn Lawrence Gonzi u Joseph Muscat, Gonzi kien ħareġ pompa jgħid li kien hemm kumpanija Brażiljana li se tirriloka f'Malta biex tikkoordina x-xogħol fil-Libja. Però il-kumpanija li magħha kellha taħdidiet il-Malta Enterprise fi żmien it-tmexxija ta' Ellen Camilleri qatt ma ħadmet il-ħattawn u spiċċat bejn ċajta u waħda mill-iktar temi elettorali serji bejn l-aħħar tal-2012 u l-bidu tal-2013. Dan għax dak iż-żmien kienet tefed dawl fuq kif kienu jsiru ftehimiet u jitħabbru l-proġetti li mbagħad ma jkunux ħallew il-frott. Biex issa sar magħruf iktar minn qatt qabel li l-kumpanija li ftaħar biha l-eks Prim Ministru mhux biss ma kienet impjegat lil ħadd, iżda kienet ukoll waħda korrotta.